Min għamel żball jieħu xnien bħal dawn għandu jkollu d-deċenza u l-umiltà li jaċċetta li jagħmel żball u jisparixxi mix-xena politika. Hekk saħaq ma' News l-Editur tal-Malta Today Saviour Balzan. Meta tagħmel żball oħxon ta' dan it-tip, fejn ma ddaħħalx biss il-familja ta' persuna, il-familja Muscat fix-xena, imma iddaħħal ix-xena lokali kollu ta' dal-pajjiż inbidel. Xena ta' mibeda, xena fejn nies jobodu l-xulxin, jajru l-xulxin, jajru xulxin affarijiet li ma tewwemminx, jien naħseb li għandhom ikollhom l-umiltà li ibaxxu rashom u bil-mod il-mod josfru lem għal-qas mix-xena politika. Mistoqsi dwar l-inkjesta maġisterjali fejn mill-eżamijiet li saru mill-esperti forensiċi barranin, ir-riżulta li d-declarations of trust kienu falsifikati. Is-Sur Balzan qal li l-Imħuħ Wara l-istorja Egrant ħadmu b'mod malizzjuż. Karona Galizja kienet persuna li kienet ħafna drabi ma tikkonfermax l-istejjer u tċappas l-istejjer mingħajr ebda konferma. Pier Portelli u Karona Galizja kienu jafu li dawn id-dokumenti huma m'għandhomx il-fondazzjoni ta' ċertezza u baqgħu għaddejjin. Daw ħadmu b'mod malin. Is-Sur Balzan semma kif jumejn qabel l-elezzjoni ġenerali. Fuq il-programm tiegħu Pier Portelli sfaċċatament qal li d-dokumenti dwar Egrant kien rom bil-Maġistrat Aaron Buġeja jibgħat għalih biex jippreżenthom fl-inkjesta. Pier Portelli kellem l-Efimova uritomlu fuq xi biċċa iPad u mbagħad għamel xi fotokopja jew inkella xi printja dokumenti, ħadhom bħala benfatt u ppreżentahom. Matul dan iż-żmien kollu li għandi dubju li n-nies li kienu f'dil borma kienu jafu li m'hemmx ċertezza kbira fuq din l-istorja, fuq dawn id-dokumenti. Min kelli ż-żejt tela fuċ l-ilma u Pier Portelli qed jipprova jfarfar mir-responsabilità. L-Editur Maniġerjali tal-Malta Today qal li l-preġġju tal-istorja Egrant għandhom jieħduh Daphne Caruana Galizja, Marija Efimova u l-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil. Pier Portelli qed jipprova jagħti l-impressjoni li ma kellu xejn x'jaqsam ma' dan l-avveniment. Jiddispiċini. Jekk ma kienx il-coach, kien il-manager. Jekk ma kienx il-coach jew il-manager, kien l-striker. Jiġifieri da il-preġju ta' da kollu anzi għandu joħodha il-medalja u flimkien ma' Efimova, Busuttil u sfortunatament Caruana Galizja. Is-Sur Balzan semma kif sena u 3 xhur ilu f'Malta kien hawn tensjoni kbira fejn saħansitra ħabbieb u familja ma jkellmux lil xulxin minħabba episodju li kien ibbażat fuq l-immaġinazzjoni. L-atmosfera 15-il xahar ilu kienet atmosfera kera immens. Ħbieb ma jkellmux il-ħbieb, familji ma jkellmux familji, kienet atmosfera li ma tridx terġa' tgħixha f'dal-pajjiż għaliex għax kien hemm dal-episodju li kien episodju bbażat fuq l-immaġinazzjoni, fuq il-fatati.